sfur fidejk milli 100 fl-ajru. Pinu kien tifel ferriħi u avventurus, dejjem jara se jivvinta. Huwa kien iħobb ħafna jqatta' ftit tal-ħin mal-familja tiegħu, għalkemm minħabba rutina ta' kuljum, ftit kienu dawk il-mumenti fejn il-familja kienet tkun flimkien. Minn meta kien żgħir, il-papà u l-mamma kienu jaraw li anki fil-ġranet l-aktar biżlin kienu jagħmlu mezz illi l-ħin tal-pranzu kienu jqattaw flimkien u jieklu flimkien bħala familja. L-aktar li kien jieħu gost meta jiddeċidu illi bħala familja imorru jduru l-ħwienet u jagħmlu xirja flimkien. Pinu kien jitpaxxa jħares ġol vetrini tal-ħwienet u jara l-ħafna affarijiet li kien ikun hemm fuq l-ixkafef, minn ħwejjeġ differenti għal ġugarelli ġodda u sbieħ u anki televisions, computers u affarijiet teknoloġiċi oħra. Iżda l-papà u l-mamà kienu joqogħdu attenti u dejjem jgħidulu li ma jistax ikollu kollox fil-ħajja u għandu dejjem iqis dak li jixtieq minn dak li għandu bżonn. L-ewwel iridu jixtru l-affarijiet bżonjużi u għal xejn li wieħed joqgħod jittama li se jkollu minn kollox għaliex aħjar sfur fidejk milli 100 fl-ajru. Huma u jduru daħlu f'ħanut tal-ħwejjeġ għaliex il-mamma xtaqet li l-Pinu tixtrilu xi ftit flokkijiet ġodda minħabba li issa kienet jikber u dawk li kellu bilkemm għadhom jiġuh. Pinu beda jdur mal-mamà u jażel l-ilbies kollu li beda jogħġbu. Waqt li l-mamà tevalwa bir-reqqa kull għażla u l-papà jabbi t-tabija tagħhom. Kemm ħagost Pinu jipprova kemm il-flok ta' kull kulur u għamla? Araħ ibiddel flok fuq ieħor waqt li jħares lejn il-mera u jippoża sabiex jara jxirqulux. Il-mamà u l-papà tgħidx kemm iggustawh jaraħ ferħan dak il-mod. Il-mamà qaltlu illi wara li prova dawk il-flokkijiet kollha kellhom jażlu 2 minnhom biss. Pinu tgħidx kif biddel id-daħka li kellu fuq wiċċu huwa xtaq li jieħu dawk il-flokkijiet kollha miegħu, iżda l-mamà qaltlu li ma kienx possibbli għaliex kollox jiswa l-flus. Hija weditu li darb'oħra jerġgħu jiġu jixtru flimkien aktar ħwejjeġ. Pinu ma kienx jaf se jaqbad jażel u ssupervja xi ftit tant li qal lill-mamà illi jekk ma jħodhomx kollha ma kien se jieħu xejn. Hawn il-papà qam fuq tiegħu u tajtx kemm irrabja, malli ra hekk qal lill-mamà sabiex jitilqu u ma jixtrulu xejn. Pinu tajtx kemm beka u beka aktar malli waslu lura d-dar għaliex minn dak kollu li ra spiċċa ma kien ħa xejn. Iżda l-mamà wara li reġgħet qaltlu li ma jistax jieħu dak kollu li jrid, ħarġet basket b'żewġ flokkijiet minn dawk li kien ipprova fil-ħanut u li kienet xtratlu qabel telqu. Kemm feraħ Pinu mal-lirom u kemm għannaqal il-mamà. Pinu tgħallem minn dakinhar li aħjar sfur fidejk milli 100 fl-ajru. Tifsira: aħjar tiffoka fuq ħaġa waħda u twettaqha kif tixtieq milli tipprova tagħmel ħafna affarijiet f'daqqa u ma twettaq xejn minnhom.